Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Tiftakru semmejtilkom kemm inħobb ħafna il-ġews, il-lews u l-qastan. Il-ġews, il-lews u l-qastan huma frott tal-ħarifa, popolari ħafna. Ara, ħalli nurjomkom. Dan hu l-ġews. Ara kemm għandu tikmix, qisu xi moħħ. Dan hu l-lews. Għandu forma ta' għajn, mhux veru. U dan hu l-qastan, lix u jleq. Min barru mebsin, imma min ġewwa issibilhom sorpriża vera tajba. Dawn jikbru fis-siġar, arhom, bħal dawn. Wow, kemm huma sbieħ dawn is-siġar! Isimgħu din. Propjament il-ġews u l-lews huma żerrija tal-frotta. Bħaż-żerrija li jkun hemm fid-dullija jew fit-tuffieħa. Tafu li ma hi? Uff, ta' middejjaqni jien iż-żerrija, noqgħod innaħħiha waħda waħda, għax dawk mhux tajbin biex tikolhom. Imma tafu xiex? Iż-żerrija tal-ġews u l-lews tajbin għal saħħitna. Tex kemm jogħġbuni? Il-ġews u l-lews jikber fis-siġar. Imma tex kemm ikollu qoxra qiebsa ħafna? Tafu għalfejn? Biex tipproteġih mill-insetti jew annimali oħra li jkunu jridu jikluh. U tgħin il-ġews jew il-lews jibqa' frisku tajjeb. Ħalli mbagħad niklu jien. Kika u Ġiġi għandhom platt mimli ġews u lews. Kika qed tgħid lil Ġiġi li tgħidx kemm tħobbu l-lews. U Ġiġi qed jgħidilha li l-ġews huwa l-favorit tiegħu. Kemm jixtiequ jduqu waħda. Imma dawn il-ġews u l-lews għadhom fil-qoxra, iridu jiftħuhom. Ġiġi malajr jaħtaf ġewża u qed jipprova jiftaħha. Jafasha bejn idejh. U jafas iktar bis-saħħa. Kemm għandha qoxra jibsa ħej. Kika wkoll qed tipprova tiftaħ ġewża. Imma kollu għal xejn. Ġiġi issa qed jipprova jħabbat il-ġewża mal-wiċċ tal-mejda. U mal-madum tal-art. Mal-bank tal-kċina. U anke ma' rasu. Il-ġewża donna qed tiddieħaq bik. Ma tridx tinfetaħlek. Ħadd jispiċċa tweġġa u tagħmel il-ħsara fid-dar. U xorta se tibqa' mingħajr ġewża. Imma allura x'se jagħmlu Kika u Tetu biex jiftħu u jduqu l-ġews u l-lews? Ara baba, tgħid baba għandha xi soluzzjoni kif jistgħu jiftħu l-ġews. Baba qed tgħidilhom li biex tiftaħ il-ġews u l-lews għandek bżonn tnalja apposta. Tnalja tal-ġews bħal din. Baba tpoġġi ġewża fit-tnalja u fi ftit sekondi u bi ftit żejra saħħa. Hemmi, il-ġewża nfetħet beraħ. Ġiġi qed jistaġeb b'kemm b'saħħitha baba. Iżda baba qed tgħidu li kultant mhux is-saħħa li tagħti r-riżultati, imma li tuża l-għodda tajba. Issa bil-ħila ta' baba kulħadd jista' jduq minn dan il-ġews u l-lews. Ġews. Lews. Qastan. Tin. San Martin. Xem fil-borza ta' San Martin,
Xem fil-borza ta' San Martin, xem fil-borza ta' San Martin, xem fil-borza ta' San Martin, xem fil-borza ta' San Martin. Ux ġab iżjed dan San Martin, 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 ux ġab iżjed dan San Martin. Għajd li ftit, għajd li xem ġdid, għajd li ftit, għajd li xem ġdid. Astan, Astan, tajt ġab frott dan San Martin, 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 tajt ġab frott dan San Martin. Ġews, lews, Astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, Astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, Astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, Astan, tin, kemm inħobb lil San Martin. Ħanejdlek, il-ġews u l-lews huma importanti ħafna għal ġisimna għax fihom ħafna vitamini u enerġija. Nistgħu nikluhom f'xi torta jew infarka ma' xi ftit yogurt. Biss iridu noqogħdu attenti, ma nikluhom sħaħ ħalli ma nixirqux, U niftakru li biex niftħuhom il-ġews u l-lews għandna bżonn għodda speċjali bħal din isa tnalja apposta għal ġews u l-lews. Bl-Ingliż ngħidula nutcracker. Ma tinsewx tfal, dil-lodda jużawha biss l-adulti biex ma weġġawx. Isma' kif qegħdin ġieli smajtu bil-kelma imbuljuta, imbuljuta. Kemm komplikata dil-kelma. Ara ħanejta bil-mod. Imbuljuta. Imbuljuta. L-imbuljuta hija xarba sħuna li jħobbu jagħmluha l-Maltin meta joqrob il-milied. U din taf biex jagħmluhawx bil-qastan. Isa bħal soppa ħelwa tal-ħelu. Ikun fiha il-qastan, ċikkulata u ħafna ħwawar tajbin. Kemmi tajba l-imbuljuta. Ara, ħammu nagħmel daqsxejn tafux. Narakom tfal. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.